Fi ftit tal-ġimgħa oħra mistenni jibda jopera l-ewwel renal unit li qed jinħoloq fir-residenza San Vincenz de Paul fi żjed tisħiħ tal-kura, anka dik speċjalizzata fil-post u b'mod inġenerali fis-sistema tas-saħħa nazzjonali li wkoll tkompli taf fil-pis minn fuq l-Isptar Matedej. L-aħħar żvilupp dan ir-rigward qed jara l-wasla f'pajjiżna fl-aħħar jiem tal-magni apposta waqt li bħalissa qed isir it-testijiet fuqhom. Dan il-proġett li seta' jsir wara investiment ta' aktar minn 380,000 euro se joffri servizz ta' dialiżi lil pazjenti b'mart tal-kliwi li għandhom il fuq minn 60 sena. Tali kura speċjalizzata tista' tingħata kemm lill-anzjani residenti li bekk jevitaw l-iskariġġ kull darba barra l-binja waqt li jsaħħaħ is-sistema tas-saħħa ġenerali u joffri l-appuntamenti lil ċittadini oħrajn f'pajjiżna kif diġà qed isir batt ta' servizzi oħrajn li qed jingħataw minn San Vincenz stess. Il-kliwi huma fost l-aktar organi vitali fil-ġisem tal-bniedem, birwol essenzjali biex jiffiltraw id-dem fil-kontroll tal-livelli tal-ilma u l-melħ fil-ġisem, kif ukoll biex jikkontrollaw il-pressjoni tad-dem. Meta l-kliwi ma jibqgħux jaħdmu kif suppost, il-konsegwenzi fuq is-saħħa jistgħu jkunu serji u f'ċerti każi tkun meħtuġa kura kontinwa bħad-dialiżi. Mart simili affettwa ħafna persuni li żjed dawk ta' età avvanzata u marbut ma' mart ieħor kroniku bħad-diabete u l-pressjoni għolja. Permezz tad-dialiżi il-pazjenti jkunu jistgħu jkomplu jgħixu ħajja kemm jista' jkun normali. Dwar dan u l-aħħar żviluppi għar-renal unit f'San Vincenz tkellem magħna s-segretarju parlamentari għall-anzjanità attiva Melkin Pola Ġusgalja. Fil-fatt ħajkun l-ewwel renal unit il-barra minn Mater Dei, ovvjament f'Malta. U din hija xi ħaġa ferm importanti għaliex aħna qegħdin naraw li San Vincenz qegħdin dejjem nagħmlu aktar sptar speċjalizzat. Waslu fil-fatt il-magni qegħdin insiru decommissioning tagħhom bħalissa, qegħdin isiru l-testjar tal-ilma u nbagħtu barra minn Malta t-testijiet u fl-istess waqt ukoll qegħdin jiġu installati kollox kif suppost u ħaġa importanti ferm ukoll it-training tan-nies tal-istaff. Malli jaslu r-riżultati finali ta' dawn it-testijiet il-magni jkunu jistgħu jibdew joperaw. B'kollox din it-taqsima ġdida se tkun mamra b'6 magni ta' dialiżi, b'waħda minnhom iddedikata bħala backup għal każi ta' emerġenza. Il-pazjenti li se jibbenefikaw minn dan is-servizz diġà ġew identifikati kemm fost ir-residenti ta' San Vincenz de Paul kif ukoll fost pazjenti minn djar tal-anzjani oħra u mill-komunità. Ġusgalja kompla jispjegalna li dan il-proġett se jkun qed iwitti triq ukoll biex fix-xhur li ġejjin is-servizz jespandi għal total ta' 18 magna. Ejja niftakru li meta persuna tkun bat mill-kliwi jkun qegħdin jagħmlu dialysis, dawn ħajkunu qed jagħmlu ammont ta' sigħat twal hemmhekk, u allura importanti ħafna li l-ambjent ukoll ikun qed jagħmel differenza u jkollok ukoll is-safety. U dak kollu qed ninkorporaw f'ambjent komdu, f'ambjent sabiħ immens li għandna ġewwa San Vincenz u jekk nkunu qegħdin naraw li dejjem qed nofru servizzi il barra mill-isfera tal-Mater Dei biex fl-aħħar mill-aħħar jibbenefikaw minnhom il-pazjenti kollha kemm ġewwa l-istituzzjonijiet imma anke ġewwa l-komunitajiet.